Tħabbar investiment ta' €1,200,000 f'makkinarju ġdid għall-Karnival ta' Malta, makkinarju li se jservi biex ikompli jtejjeb il-kwalità tal-Karnival f'pajjiżna. Mill-edizzjoni tal-Karnival fi frar li ġej l-Aġenzija Festivals Malta ser tibda tuża 20 trakter ġdid mammar b'teknoloġija moderna. F'konferenza tal-aħbarijiet tħabbar li dan il-makkinarju se jibda jintuża mill-parteċipanti tal-Karnival biex jitrasportaw il-karrijiet tagħhom mill-imħażen għall-belt, kif ukoll biex ikunu jistgħu iduru mat-toroq waqt iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Karnival bl-aktar mod sigur possibbli. Dan l-investiment jinkludi wkoll 20 trailer ġdid li se jibdew jintużaw mis-sena d-dieħla. Iċ-Chairman tal-Aġenzija Festivals Malta, Aron Zara, qal li dan l-investiment sinifikanti huwa biss wieħed mill-passi sabiex jogħla il-livell tal-Karnival fuq li jitnaqqas l-impatt fuq l-ambjent. Il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta, Anabel Stivala, qalet li dawn il-vetturi ifissru bidla sinifikanti għall-Karnival għas-sissa kien qed jintuża makkinarju xejn adattat bħala mezz ta' trasport għall-karrijiet. U investiment li konna qed inħarsu lejh u meta tara anka l-importanza ta' dawn il-vetturi f'termini ta' safety fil-Karnival. Huwa importanti ħafna x'aħna jkollna hawnhekk it-toroq tal-belt li huma daqsxejn meta tagħmel ix-xita speċjalment, allura dawn il-vetturi ħajjejnu ħafna f'dak il-livell. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici iddeskriva dan l-investiment bħala pass fid-direzzjoni tajba sabiex pajjiżna ikun hawn festivals aktar sostenibbli li jnaqsu l-impatt tagħhom fuq l-ambjent. Qed nibagħtu messaġġ ambjentali b'saħħtu immens fejn qed naraw kif mill-paroli għaddejna għal fatti u konkretament investejna biex anke dan l-avveniment ikun iktar wieħed li jirrispetta l-ambjent u wieħed li jagħti eżempju ta' kif nistgħu nkomplu naħdmu flimkien biex intejbu l-kredenzjali ambjentali anke f'dan is-settur ta' avvenimenti kulturali. L-edizzjoni tal-Karnival ta' Malta se ssir bejn 17 u l-21 ta' frar li ġej meta se jirritorna b'mod komplet fi żmienu għall-ewwel darba mill-pandemija l-hawn.